Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħut insara, nġbarna hawnhekk bħal kull nhar ta' Ħadd biex niċċelebraw flimkien din l-Ewkaristija, il-laqgħa tagħna ma' Alla permezz tal-kelma li ħallilna u permezz tal-Ewkaristija li niċċelebraw it-twelid tiegħu fuq l-artal ta' kull nhar ta' Ħadd. Bi preparazzjoni għal dil-Qudiesa, illi llum l-liturġija tkellimna dwar il-ferħ. Minn fejn inġibu il-ferħ u minn fejn jiġi l-vera ferħ? Hekk nitolbu lil Alla li nifhmu l-kelma tiegħu biex nkunu nistgħu ngħixu aħjar. Bi preparazzjoni għal dil-Qudiesa jew nirrikonoxxu li aħna għandna bżonn lil Alla billi ngħidu nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-ħtijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola ta' smewit u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bejn il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Fakkarkom li dil-Qudiesija b'suffraġġju għar-Ruħ Margaret Buttigieg. Nitolbu. U għal inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u sajfja, għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoq ilna li tagħmmar fina. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin. Imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej. Qarem il-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġid ġej, li tagħmar fart dikwi fid-deżert, art milħa fejn ħadd ma jgħammar. Imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ikun bħal siġra ħdej l-ilma mħawla, beruqa mxenxla lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' jħaddar, fis-sena tan-nixfa ma tinkeċ u ma tedix milli tagħmel il-frott. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej tama tiegħu. Ngħidu flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżina, li ma jaqafx fi triq il-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebliħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu. Lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ngħidu flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ngħidu flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk. Iżduma bħal tibna li tajjara r-riħ, għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ngħidu flimkien ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. It-tieni qari.
Jekk Kristu ma kienx imqajjem mill-imwiet, fira il-fidi tagħkom. Qari mill-ewwel Ittra ta' San Pawla Apostolu lill-Korintin. Ħuti, jekk Kristu mxandar li qam mill-imwiet, kif jgħidu xi wħud minnkom li m'hemmx qawmien tal-mejtin? Għax jekk il-mejtin ma jqumux, anqas Kristu ma kien imqajjem, u jekk Kristu ma kienx imqajjem, fira l-fidi tagħkom, u intom għandkom fid-nubietkom, u mitlufa wkoll huma dawk li raqdu fi Kristu. Jekk għandna tama fi Kristu għal din il-ħajja biss, aħna l-aktar nies imsejkna fost kemm huma l-bnedmin. Imma Kristu kien imqajjem tas-sew mill-imwiet, l-ewwel frott fost dawk li raqdu, il-kelma tal-mulej. Kjoġobkom nqumbu bieqfa l-Evanġelu. Ifirħu u waqbżu bil-ferħ jgħid il-mulej, għax araw, ħlaskom kbir ikun fis-sema. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu niżel ma' 12 u waqaf f'wita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxiepli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalemm u mixtajta ta' Tir u Sidon. Ġesu refa' għajnejh lejn id-dixxiepli tiegħu u qal: ħenjin intom il-foqra, għax tagħkom hija s-saltna ta' Alla. Ħenjin intom li għalissa bil-ġuħ għax tkunu mxebbejn. Ħenjin intom li għalissa tibku għax titennew. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtawkom minn magħhom u jgħajrukom u jwarbu isimkom bħalli kieku kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar jiġrilkom hekk ifirħu waqbżu bil-ferħ għax araw ħlaskom kbir u kun fis-sema. L-istess għamlu missirijietkom lill-profeti, imma ħażin għalikom intom il-omja x'il-faraġġ tagħkom ħadtuh. Ħażin għalikom intom li għalissa mxebbejn għax tkunu bil-ġuħ. Ħażin għalikom intom li għalissa titqu għax tnewħu u tibku. Ħażin għalikom meta kulħadd isemmikom fil-ġid għax l-istess għamlu missirijietkom bil-profeti foloz. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bidna. Ki kolli nsaqsikom domanda, jew kif noħorġu minn hawn xi ħadd jiltaqa' magħkom hemm barra, jew anke lili, u jgħidli: Fader, inti ferħan. U forsi naħsibha ftejt u ngħidlu iwa, jew ngħidlu llum m'iniex ferħan ta' skont kif tkun. Id-domanda hi: aħna bħala bnedmin nagħmlu ħajjitna kollha. Nippruvaw insibu l-ferħ fil-ħajja tagħna. Nibdew naħdmu, nibdew nistudjaw, naħdmu, nagħmlu hekk biex nakkwistaw forsi xi biċċa art jew nirtu xi biċċa art. Nagħmlu xi 10 snin biex forsi nibnuha. Nieħdu forsi xi lown ukoll. U naħsbu għax li żbal hawn qiegħed għax Ġesu ma jridniex imdejqin tal kemm meta naqraw il-Vanġelu tal-lum. Tgħid dan Ġesu qed jgħid ħieni il-minu f'qej, mela l-faqar itik lena, mela l-biki itik lena. Imma aħna nagħmlu ħafna ħin u żmien biex nixtru l-ferħ. Ifhmunix qed ngħid. Aħna naħsbu li l-ferħ nistgħu niggwadanjawh, nistgħu nixtruh. U hawnhekk l-iżbal tagħna. Kif kolli nsaqsikom minn fejn jiġi l-ferħ, xi ħadd jgħidli dak li tgħidilna d-dinja. Il-ferħ jiġi milli tiggwadanja, milli jkollok ħafna flus,
milli tibni blokka flets u tbieħħa u tgħid issa ħanserraħ moħħi milli nitħabtu għal uliedna u nagħmlu sewwa u nixtrulhom flett u ntuhom kollox għalkemm huwa żbaljat u jifhmuni x'qed ngħid Meta nagħtu kollox ma nkunux qed nagħtu edukazzjoni. Għalhekk l-ulied tagħna mhumiex ferħanin għax ma kkwastaw xejn bl-araq ta' ġbinhom. Tajnihom iż-żejjed. Jien m'iniex qed ngħid tifhmunix ħażin, m'iniex qed ngħid li m'għandniex nipprovdulhom, però rridu nedukawhom li mhux kollox jaqa' mis-sema. Li mħabba titlob ukoll u hawnhekk li l-ferħ ma nixtruhx għax aħna naħsbu li nagħtu kollox lill-uliedna ħantuhom il-ferħ. Aħna naħsbu billi naħdmu mis-7 ta' filgħodu sal-10 ta' bil-lejl. Aħna qed ngħidu lill-uliedna b'mod indirett aħdem waqla l-flus għax il-flus kollox għax dak itik il-ferħ għax id-dinja hekk tgħidilna. U naħsbu li ħanixtru l-ferħ bil-ġid tad-dinja. Mentri fil-Vanġelu Ġesu x'jgħidilna, Isa kif jiġi l-ferħ? Il-ferħ jiġi f'min impoġġi l-fiduċja tiegħi. Il-ferħ jiġi fejn il-min jiena nafda. L-ewwel lezzjoni Ġeremija. Ħin il-bniedem li jpoġġi l-fiduċja tiegħu falla. Allura Ġesu għax qed jgħidilna ħen jgħin il-fqar. Ħa nirrakkontalkom xi ħaġa. Jiena darba mort il-missjoni, mhux biex naħdem ta' missjonarju imma mort nżur missjonarju u qed idawwarni f'dawn l-irtizet żewġ ħaxixiet 4 palmiet u żewġ qasbiet. Tidħol fihom jorqdu fl-art fuq kutra għandhom mejda jekk issejħilha mejda u 4 skok ħoxnejn biex ipoġġu fuqhom biex jiklu. Ki kollhom xiklu u ma rajt xejn aktar ġed id-dar, jiena ġed hawn ħafna rtsiset, ħlief mejda u fejn jorqdu. La għandhom gwardaroba fejn iżommu l-ikel, la għandhom friġġ. U tħallant waħda xieħa. Kien hemm xi ħaġa, missa ngħidilkom x'kien hemm f'kull dar kien id-din u bqgħet impressjonat. U kien hemm waħda xieħa ġa sodda u lieda jew in-napputit kollha marru jaqlew xi ħaġa x'jiklu. Dawn jikluha, jaqlaw u jikluha kuljum. U battarhom jiġru ħafjejn nofshom imneżżejn u ferħanin aktar mit-tfal tagħna. Aktar mit-tfal tagħna. It-tfal tagħna qedtilkom kemm il-darba jiftħu l-friġġ mimli u ngħidu m'hawnx tiekol u f'dan m'għandix aptitu. Dan il-fsit li qedtilkom fil-bidu. Qed ngħidulhom li l-valuri huma fl-affarijiet tad-dinja lill-uliedna. Mhix qed ngħidilkom tħalluhom bil-ġuħ jew ma niklux. Immifhmuni x'qed ngħid. Intom tafu aktar minni. Liema missier ma jridx il-ferħ tulidu. Liema omm ma tiġ il-ferħ ta' ulieda. Kif jista' Alla ma jridx il-ferħ tiegħi u tiegħek? Imma x'qed jgħidilna? Bħal din il-familja. Qedtilha x'ħadd jieklu llum jiena biex nagħmilha tal-gustu speċi jien naf. Qalt li jien naf, qalt li mhux li jġibu. Qalt li imma l-bambin jipprovdi qatt ma bqajna bil-ġuħ, qatt ma bqajna bil-ġuħ. Qalt li aħna nafdaw falla, qalt li qed tarah dak fuq kull mejda li tħalt kien hemm Vanġelu. Qalt li aħna f'dak nafdaw. Għalhekk ħenin il-foqra għax il-qalb mhijiex mimlija bl-affarijiet tad-dinja imma qed jafdaw falla. Issa jien fil-ħajja tiegħi f'meq qed nafda fil-flus, fl-istudju. F'meq qed nafda fil-politikanti. Il-politikanti jweduna ħafna affarijiet, speċjalment lil foqra huma li jibqgħu l-iktar l-inqas li jirċievu. Il-politikanti jiġu imur u laqqas nindunaw. Jien għandi 62 ma nafx kemm il-politikant inbidel bil-wedit kollha tiegħu imma Alla baqa'. Għalli f'meħ npoġġiha l-fiduċja tiegħi, jgħiduli intom, f'meħ npoġġiha l-fiduċja tiegħi. L-imħabba tal-Alla biss li ma tinbidel qatt. U dan li qed jgħid Ġesu, ħin jien dawk li jibku, ma tħobbx ma tafx tibkej. Jien ma rajt l-ebda sinjur jibkej. Jew jibki għax tilef xi flus. Ma mhux għax iħobb.
Min jibki għax iħobb. U jekk ma nafux nibku, ma nafux inħobbu. Ġwani Pawlu t-tieni, skużawni, Papa Franġisku dil-ġimgħa nhar l-erba' fid-diskors tiegħu ta' nhar t-erba' qal frażi laqtitni ħafna jiena. Qal attrajtu karru funebri, ġifieri karozza tal-mejtin għaddejja lejn ċimiterju. B'xi trakk tal-flus warajh qed iġorr il-flus ta' dak li miet. Jew qed iġorr l-ħamara ta' dak li miet. Naqsek qal ta' fija x'tifhem. Fija x'tifhem. F'min poġġejt il-fiduċja tiegħek? F'ħajtek inti. Issa billi jkolli flettijiet u jkolli l-flus. U minnu kuntent fil-ħajja? Xi mara bħal Mother Teresa. Xi qaddejs bħal San Franġisk li neżew kull ma kellhom biex jagħtu ruhom għas-servizz ta' ħaddieħor. Araw min għandu ħafna flus, ma nsemmi l-ħadd. Jinkwieta li ħajjoħduhomlu, jekk ma jkunx ġabhom sewwa jinkwieta x'forsi jinħakem, ma jorqodx bil-lejl. Dik lejna, dik jena, dak ferħ. Bħalissa għaw il-kwistjoni ta' xi gwerra. Min għandu xi ftit flus investiti kulħadd qed jinkwieta x'waqa' il-valur tagħhom u ma jorqdux bil-lejl għax poġġew il-fiduċja tagħhom fil-flus, fil-banek. Il-coronavirus kullu xalaqna barra supermarkets u l-banek. F'meqdin poġġu l-fiduċja tagħna aħna fl-ikel u fil-banek. Ara l-knejjes għalaqnihom ma jfissirx li m'għandniex noqogħdu attenti ta'. Ma jfissirx li m'għandniex nieħdu l-prekawzjonijiet li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa. Però li ma ħallejniex fil-bidu knisja miftuħa fejn wieħed jista' jidħol jitlob waħdu jew bid-distanza kienet ħaġa ħażina. Għax poġġejna kollox fil-fiduċja tal-bnedmin, fil-banek, fil-flus. Inkwetajna fuq il-flus li bdew niżlin. U dan li ma jġibx il-ferħeżi sħuti. Jekk lillu li jedna fil-familji tagħna qed ngħaddulhom biss il-valuri materjali, aqqas aħna ma nkunu ferħanin. U mbagħad ma nistaġbux li jedna jinfexxu fid-droga u fix-xorb. Għax jippruvaw isibu l-ferħ f'daw l-affarijiet, għax m'għandhomx sens tal-veru ferħ. M'hemmx imħabba mingħajr sakrifiċċju. Jekk uliedna ma jgħaddux minn ċertu sakrifiċċju, jafu ġifieri taqla l-flus. Imma ma li jilħaq 18 nixtru karozza, ma tafx li ħajfarrak għall-karozza jekk ma ħallas xi għalija. Imma meta taħdem għalija kemm tagħmel differenza. Dawn il-valuri ta' tifmunix Ġesu dan li qed jgħidilna ta' fil-Vanġelu tal-lum. Dawn huma l-bejatitudni. Ma npoġġux il-fiduċja tagħna fl-affarijiet tad-dinja għax jarrilna. Fiduċja tagħna rridu npoġġuha falla. U meta nkunu batuti, meta jiġrilna xi ħaġa, dritt niġu ħabtu l-bib tal-la. Bit-Taljan hemm frażi, quando non si può più, vai dal buon Gesù. Meta ma tistax tkompli salva waħdek, mur ħabbet il-Kristu. Imma Kristu xorta jilqana ta' xorta. Għax l-imħabba talla kif qedtilkom hija permanenti. Tmur il-Knisja titqarbem ma titqarbinx, Alla jħobbok daqskemm iħobb lili. Li nista' nkun midneb aktar minnek, ma jħobbna l-istess. Alla ma jħobbniex aktar lili għax niġi l-Knisja, Alla jħobbna l-koll istess. Għax għal Alla kulħadd huwa ta' valur. Fil-fatt fil-Vanġelu tal-lum, anke lill-pagani dawk li ġew minn Tiru Sidon, il-kulħadd indirizza lill-apostli u f'multi ħafna nies. Eżis ħuti. Il-ferħ tagħna fl-aħħar tgħid li Fader kif nista' nkun ferħan jiena għandi għaddej minn tbati għaddej minn marda. Qiegħed bla xogħol. Għandi nkwit fil-familja. Iva, dik hija parti mill-ħajja tagħna. Però huma f'dawk il-mumenti li narfu li għandna bżonn Alla, li kraħu meta m'għandniex bżonn l-Alla, meta nħossnuna li għandna l-poter li mmexxu ħajjitna. Għalhekk nitolbu lil Alla llum tagħtina din il-grazzja li nifhmu li mulej għandi bżonnok. Mulej il-flus importanti huma mezz, id-dar li qiegħed fija hija mislufa lili, anke jekk bnejta jiena,
Id-dar fejn qiegħed jiena kienet ta' xi ħadd ieħor qabli u ħadd tkun ta' xi ħadd ieħor warajja. Hija biss self. M'għandix għalfejn noqgħod niġġieled fuq ħafna affarijiet ta' materja, fuq wirtijiet. Nagħmlu 20 sena l-qorti ma tal-familja. Imbagħad x'ħan jieħdu magħna biex nieħu l-ġebla sakemm għamilna l-qorti, ħadd il-ġebla sakemm irranġajta mbagħad wasal biex inħallija lil ta' warajja. Kulħadd jorok idejh għax uridt. Jasra, imma l-ferħ ma nsibuħx hemm. Għalhekk nitolbu lil Ġesu li dan il-ferħ veru nsibuh f'qalbna, nsibuh biex mbagħad fl-aħħar mill-aħħar xi niltaqgħu ma' Ġesu dan il-ferħ isib il-milja tiegħu. Għax aħna dak il-ferħ tagħna li niltaqgħu ma' Ġesu għall-eternità. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-lifa biex flimkien nagħmlu l-istaqrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u beħ sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh, fit-tielet jum għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu Mulej li għant il-ħajja li ġej minn Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fhom il-profeti f'Knisja waħda, qaddisa, kattolika u apostolika, nistqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wied l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti Ġesu Kristu ftaqar biex nistannaw aħna. Nitolbu lill-Alla biex aħna wkoll nkunu foqra u ngħixu fl-ispirtu tal-Evanġelu. Nitolbu għall-Knisja sabiex twassal il-kelma tiegħek b'imħabba u xhieda ħajja lill-bnedmin kollha nitolbu. Għall-mexxija ta' pajjiżna u tad-dinja sabiex jaħdmu ħalli jinqered il-faqar u jkun hawn taqsim ġust tal-ġid mondjali fost il-popli kollha nitolbu. Tolbu għall-missjonarji kemm Maltin u Għawċin biex ikomplu bil-ħidma tal-evanġelizzazzjoni u jgħinu sabiex il-foqra jgħixu b'dinjità nitolbu. Nitolbu għalina biex impoġġu l-fiduċja tagħna fi Kristu u mhux fina nfusna jew fil-flus għax il-ferħ veru jinsab fil-li ngħixu ħajjitna fuq dak li jgħidilna hu nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu għejn il-familji tagħna jibnu l-futur tagħhom fuq il-kelma tiegħek u għamel li l-morda u dawk li jiduru bihom isibu kull faraġġ f'kelmtek nitolbu. U ħalla li tħares lejn iċ-ċukun tal-qadejja tiegħek ilqa' tal-bit tagħna u ilqa' lill-qlub bil-ferħ tiegħek. Imla bil-qlub bil-ferħ tiegħek int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li din l-offerta naddafna u ġġeddidna u ġib il-premju ta' dejjem lil kull min jagħmel irida tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr. Għax int fil-ħinina tiegħek hekk ħabbejt lid-dinja li bagħtilna lil-ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra d-dnub. Biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih u bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu u l-qadisin kollha tiegħek infaħruk u ntennulek u bla qiegħda ngħidu Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, s-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mirajħibati ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u radulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbuk l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li lna li nħidu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari nitolbu għar-Ruħ Margaret Buttigieg li għalija qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u malla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew npoġġu l-fiduċja tagħna f'Alla l-Missier, ejjew npoġġu l-ħajja tagħna f'idejn Alla u bil-qalb ngħidu t-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib
iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-ħena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi la tħarisx neħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għadda li intrid fija li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf talla tneħid nubiet tad-dinja. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħinjien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. الدم ta' Kristu.
Nidu grazzi li Ġesu ta' kull matana, anke ta' din it-qarbina, nirringrazzjawh tal-imħabba li tagħna u nitolbu biex dejjem impoġġu l-fiduċja tagħna fih u li qatt ma jħallina weħedna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-għaxaq tas-sema nitolbuk li dejjem nixtiequ dan l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Għandna xi avviżi. Ktieb ġdid dwar l-istorja tas-santwarju, s-santwarju ta' Pinu għadu kemm ippubblika ktieb ġdid bl-Ingliż dwar l-istorja bikrija tas-santwarju ta' Pinu. Il-ktieb li hu miktub kitba ta' Mons Joseph Bezzina fost il-ħafna skoperti ġodda juri l-kappella li fija hemm il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu ta' fil-bidu tagħha sas-sena 1402. Tarif ieħor dwar dan Pinu Gawċi, il-bniedem li għalih huwa msemmi s-santwarju. Il-ktieb li nkiseb mis-santwarju għal prezz ta' 18 euro. Dwar loti ta' d-dem nħeġġu li minnu b'saħħtu llum 13 ta' fraj imur jagħti d-dem li huwa tant bżonjus mit-8 sassija fil-berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu l-karta tal-identità. Dberik tat-tarbija fil-ġuf nhar il-21 ta' frar Mons Isqof Anton Tewma ser qaddes l-qudisa fil-11 ta' filgħodu fejn matul il-qudisa se jsir id-berik tat-trabi fil-ġuf. Għalhekk dawk il-familji li qed jistennew xi tarbija huma mistiedna għal din il-qudisa. Dawk li ma jistgħux ikunu preżenti, din il-qudisa ser tkun ukoll imxandra live fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex u tas-Santwarju ta' Pinu. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min qalbi nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajba.